Is-soċjetajiet ta' 21 banda minn lokalitajiet differenti se jkunu mejjuna finanzjarjament biex iwettqu l-proġetti li għandhom pjanati. Dan permezz ta' fond ġdid li l-Kunsill Malti għall-Arti fetaħ bħala investiment fil-kultura Maltija. Il-fond ta' €180,000 se jkun imqassam bejn 21 soċjetà mużikali li ġew approvati mill-Assoċjazzjoni tal-Banet Maltin stess. Dan wara li ppreżentaw il-pjanijiet tal-proġetti diversi li xtaqgħu li jwettqu fil-gażini u l-irħula tagħhom. One News tkellem ma' rappreżentanti ta' tnejn mill-banet li se jgwadanjaw minn dan il-fond. Kienet ċewqa tagħna inna nitolbu ħafna dawn l-affarijiet, kulħadd jaf li sfidi qed nifaċċew attwalment u mingħajr daw il-fondi mingħajr din l-għajnuna żgur li l-għaqdiet tagħna li tant jagħmlu ġid qal iż-żgħażagħ ma jkunux jistgħu jibqgħu sejrin quddiem. Attwalment dawn il-flus ħajġu kollha investiti f'istrumentatura ġdida, is-soċjetà tagħna għandha skola tal-mużika, skola tal-mużika li mhux biss tgħallem l-istudenti biex ġast idoqqu l-banda imma biex tgħallimhom biex jaslu għal eżamijiet tal-mużika. Il-flus aħna għandna binja antika ħafna u bil-flus għandna dekorazzjoni antika li kienet hemmhekk qabel ma ħadna l-gażin hemmhekk fl-intrata tal-gażin u sa tiġi rinnovata kif għandu jkun teknika moderna. Intant il-Ministru Owen Bonnici saħaq li għall-ewwel darba l-Banet Maltin ġew rikonoxxuti għax-xogħol siewi li għamlu fil-komunità. Spjega li l-fond huwa turija ta' kemm dan il-Gvern imiss mal-polz tal-Maltin u għaraf kemm il-festi tar-raħal huma parti integrali fil-ħajja ta' bosta ċittadini. Is-soċjetajiet mużikali Maltin jikkontribwixxu ħafna għall-kultura f'pajjiżna huma kruċjali għax jgħallmu lil-uliedna il-mużika kif ukoll joffru ambjent ta' familja lil ħafna nies fl-irħula.